Ma 3000 atleta minn madwar 50 pajjiż ħadu sehem fl-Ironman triatlon fi Klagenfurt fl-Awstrija, fosthom 10 atleti Maltin. Wara taħriġ fiżiku intensiv li beda sa minn sena qabel, l-atleti Maltin 5 irġiel u 5 nisa jippreparaw ruhom ukoll b'mod psikoloġiku. Kuljum trid tagħmel żewġ sports, eżempju filgħodu tagħmel sport, ġeneralment l-għawma, u mbagħad filgħaxija jew rota jew nkella il-ġirja. M'għandek kważi kuljum titrejna kuljum, mbagħad kien ikollna ġurnata rest fost il-ġimgħa, u mbagħad il-ħadd hija l-ġurnata twila li nagħmlu rota tul ta' ħin u mbagħad wara niġru biex inti saqajk tidra transition jgħidula. Għalhekk importanti li inti tibda bil-mod. Il-ħin tibda tellaw ġimgħa tibda tellaw naqra. Mhuwiex faċli tasal sal-aħħar u bosta jaqtaw qalbhom, madankollu dan ma jgħodx għal Elaine Fenech li rnexxiela tilħaq lan tagħha. Hija rnexxiela tispiċċa t-tellieqa kollha fil-ħin straordinarju ta' 17-il siegħa. Hija atmosfera sabiħa ħafna, tara ħafna atleti, tara l-pros ukoll tintaqa' mal-pros, kollok bħal speċi ċans li tintaqa' magħhom ma tarahom għaddejjin, u allura isek inti tħossok parti mill-atmosfera wkoll. L-esperjenza hija sabiħa ħafna. Elaine hija om ta' 46 sena u minn dejjem kienet attiva fl-isports. Tiġrija bdiet b'għawma ta' 3800 kilometru fl-għadira ta' Werdersee, wara komplet bi qdif bir-roti ta' 180 kilometru, imbagħad ġirja ta' 43 kilometru.